Tirritorna fil-Belt Valletta Opera in the City The Threeteners, avveniment annwali bil-parteċipazzjoni ta' 3 tenuri lokali, Alan Xiberras, Nico Darmanin u Cliff Zammit Stevens li kisbu fama internazzjonali u li se jkunu qed jiġu akkumpanjati mill-Orkestra Filarmonika Nazzjonali ta' Malta taħt id-direzzjoni tal-Maestro Michael Laws. Is-Sibt 4 ta' Ġunju fi Pjazza San George 3 tenuri Maltin se jkunu qed isaħħru l-pjazza bil-ilħna meraviljużi tagħhom waqt it-tielet edizzjoni ta' dan il-kunċert. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Maestro Laws spjega li madwar 60 mużiċist se jkunu qed jiffurmaw parti mill-orkestra f'okkażjoni li ddeskrivija bħala vetrina ta' talent kompletament Malti, fejn se jkunu qed jeżibixxu repertorju ta' opera Taljana u Franċiża kif ukoll mużika leġġera Naplitana u Ingliża. Matul il-konferenza 3 tenuri tawna toma ta' x'se jkun qed jistenna l-pubbliku. News tkellem ma' Cliff, Nico u Alan illi spjegaw l-emozzjoni li ġib magħha l-mużika klassika. Li fil-qasam tal-mużika klassika dejjem tqajjem ċertu emozzjonijiet li dik li l-mużika popolari biss ma tgħid mhux dejjem ittik. Hemm ċertu sottolinja ta' emozzjonijiet li din il-ħaġa ittik. U nisperaw li aħna nagħtu a modern twist ta' din il-ħaġa biex aħna nistgħu nilħqu u naqsmu l-messaġġ mużikali ma' kulħadd. Kif bħal-bqija tad-dinja pajjiżna ħireġ mill-pandemija tal-COVID-19, dan il-kunċert se jkun organizzat mingħajr ebda restrizzjonijiet b'400 siġġu disponibbli bi ħlas fil-waqt li kull min interessat li jattendi b'xejn jista' jagħmel dan bil-wieqfa. Cliff Zammit Stevens tkellem dwar is-solje fil-pajjiżna jinsab ħireġ minn din il-pandemija. Ovvjament palissa aħna nkunu onorati li jerġgħu jiftħu l-affarijiet u nagħmlu l-affarijiet naħdmu flimkien nerġgħu. Ġifieri eċitati ħafna biex nerġgħu nagħmlu programm bħal dak bħal tas-sala l-oħra li kien ta' suċċess li verament looking forward din nerġajna biex nerġgħu nisperaw li nagħmlu l-istess suċċess tas-sala l-oħra. Da fil-waqt li Nico Darmanin tem jgħid li l-qasam tal-arti nnifsu biex dan is-sens ta' normalità jerġa' jinħass. Imma li hemm xi ħaġa speċjali fl-opinjoni tiegħi mill-qasam tal-arti huwa li l-qasam tal-arti stess li liżjed li imbuttat biex aħna nerġgħu naslu għal naqra sens ta' ħajja ta' normalità. Għax dak huwa l-qasam tal-arti li jagħti s-soċjetà ġiba żjed flimkien. Franċisco Latania, Għall-Net News.